Il-Pulizija Maltija konkludiet b'suċċess operazzjoni kbira kontra l-importazzjoni ta' droga f'Malta u li fija arrestat 4 irġiel Maltin. Ir-riżultat aħħari huwa sejba ta' 146 kg droga kokaina fil-Port Ħieles. Il-Pulizija qalet li d-droga kienet destinata għal Malta u ġiet interċettata meta qabdet it-triq biex tinħareġ mill-faċilità. Waqt spezzjonijiet li l-Pulizija wettqu 3 wara nofsinhar fil-Port Ħieles flimkien ma' uffiċjali tas-sigurtà tal-post huma waqfu trailer illi kien ħireġ mill-faċilità. Fil-kabina tat-trakk kien hemm ix-xufier u passiġġier li wara s-sit tagħhom instabu 105 kg droga. F'aktar tfittxijiet fil-kontejner instabu 41 kg. Id-droga kollha li instabet hija kokaina u l-Pulizija tistma li l-valur tagħha fis-suq hu ta' madwar 20 miljun euro. Il-Pulizija qalet li jidher li d-droga oriġinat mill-Ekwador. Apparti x-xufier u l-passiġġier ġew arrestati 2 ħaddiema tal-Port Ħieles. Il-persuni arrestati huma kollha irġiel Maltin ta' 44 sena minn Birżebbuġa, 46 sena minn Fgura, 36 sena minn Ħażebbuġ u 41 sena minn Ħażabbar. Dwar il-każ infetħet inkjesta mill-Maġistrat Ian Farrugia. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Sorsi qrib il-Pulizija qalu li din hija waħda mill-akbar qabdiet ta' droga destinata għas-suq lokali li saru mill-Freeport. F'dan il-port saru diversi qabdiet kbar ta' droga iżda fil-maġġoranza tal-każi ikunu għal pajjiżi oħra bid-droga tinstab wara li kontejner jitniżżel l-art qabel ma jitabba fuq vapur ieħor.